F'konferenza tal-aħbarijiet il-kellim laburista tal-kultura Owen Bonnici qal li l-Partit Nazzjonalista minn partit li kellu mill-anqas żewġ ministri ewlenin li ddefendew pubblikament iċ-ċensura teatrali, minn partit li ddefenda b'qawwa d-deċiżjoni li tiġi ċensurata Play u li jitresqu żewġ żgħażagħ il-qorti kriminali, f'daqqa waħda irid ipinġi ruħu bħala fuq ta' quddiem f'dik li hija l-libertà artistika. L-ewwel riforma dwar it-tneħħija taċ-ċensura mit-teatru ġiet preżentata bħala bozz ta' liġi u nqara l-ewwel darba fis-7 ta' Marzu li għadda u kellhom jgħaddu xejn anqas minn 46 seduta biex jiġi diskuss għat-tieni darba fl-aħħar seduta qabel il-Gvern aġġorna l-Parlament. It-tieni riforma li tissensibilizza bil-qawwi l-proċeduri kriminali ma tpoġġitx għad-diskussjoni fuq il-mejda tal-Kamra u minflok saret magħrufa minn fuq il-ġurnali. Il-Partit Laburista jistenna issa li dawn is-7 proposti jiġu ppreżentati f'pakkett ta' emendi jew avviżi legali. Owen Bonnici qal li l-Gvern ta' Lorenz Gonziet imexxi l-gidba li r-riforma fuq iċ-ċensura teatrali għadha m'għaddietx liġi tors tal-Oppożizzjoni u dan kollu għaliex l-Oppożizzjoni indikat li tixtieq tiddibatti dan l-abbozz bis-serjetà. Aħna nemmnu li dan huwa suġġett importanti ħafna. Aħna nemmnu li l-artist għandu jingħata l-għajnuna biex jesprimi ruħu mhux jixxekkel. Biex dan isir hemm bżonn riforma tajba li ssir b'mod ġenwin mhux bil-konvenjenza ġej l-elezzjoni wara l-bib jew għax intilef xi riżultat referendarju, imma ġvera nemmnu għandna qalbna f'da suġġett. L-artisti fl-aħħar snin kien hemm minnhom li tresqu l-qorti fuq proċeduri kriminali. Nistgħu nagħtuhom l-aħjar rimedju billi nagħtuhom riforma tajba. Indirizza wkoll il-konferenza tal-aħbarijiet il-kandidat laburista l-Maestro Sigmund Mifsud li qal li ċ-ċensura tfixkel l-iżvilupp u l-kreattività tal-artist. Qal li mhux biss il-pubbliku huwa matur biżżejjed biex jara fil-kwalità ta' espressjoni artistika, iżda wkoll li huwa fl-interess tal-artist li jara li l-prodott tiegħu ikun adattat għall-udjenza tiegħu u bekk ma jkunx hemm bżonn ta' bord ta' ċensura. Sigmund Mifsud qal li jispera li r-riforma tal-Gvern fil-liġi tal-ċensura ma tkunx sempliċement gimmick ta' qabel elezzjoni u li liġi li tant ilha mistennija tiġi implementata minnu fih wara li jsir dibattitu serju fuqha.